F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu: Mallem, għid lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Ħabib, wieġbu Ġesu, min qed nimħallef fuqkom, jew qabbadni inqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies: Iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba, għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U qalilhom parabola. Wieħed raġel għani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu u bejn ruħu: x'se nagħmel? Għax dan il-frott kollu m'għandix fejn aħżnu. Ara x'nagħmel qal: inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar u naħsem fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li lin-nifsi: ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid għal bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla: iblaħ li int, dan il-lejl stess jitolbuk ruħek lura, u l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu? Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Xi kkawża argument u x'inhu l-aħjar mod kif tissetiljaħ? Fi-żmien Ġesu kienet użanza lin-nies biex tissetilja nuqqas ta' qbil kienu jmorru għand li malmin biex jikkonsultawhom. Ġesu jirrifjuta dan il-każ u minflok jagħti lin-nies parabola biex jirriflettu fuqha. Kif kont taġixxi li kieku Ġesu kellu jirrifjuta li jissetilja l-argument tiegħek u minflok jagħtik parabola? X'inhu l-punt tal-istorja ta' Ġesu dwar is-sit tal-art u għaliex isejjaħlu iblaħ? Ġesu ma jakkużax għalkemm kien biżel, imma għall-egoiżmu tiegħu u għalkemm kien jiġbed lejh. Bħal fil-parabola l-oħra tal-għani u l-azzru, dan is-sit tilef il-kapaċità li jagħti każ u jinduna bil-bżonnijiet tal-oħrajn. Ħajtu kienet ikkonsmata b'dak stess li kellu u l-uniku interess tiegħu kien hu nnifsu. Il-mewt tiegħu kienet it-telfa finali ta' ruħu. Fil-parabola tal-għani iblaħ, Ġesu jagħti lezzjoni dwar l-affarijiet materjali li nippossjedu. Il-lezzjoni tiegħu fiha twissija biex noqogħdu attenti minn kull reba. Li tkun rejb u li tixtieq proprjetà li mhijiex tiegħek, jew li tkun irritat minħabba ġid li Alla ikun ta' lill-oħrajn. Ġesu jafferma il-kmandament la tixtieqx ħwejjeġ tal-oħrajn, imma hu jafferma wkoll li l-ħajja ta' persuna ma tikkonsistix fl-abbundanza tal-ġid li wieħed ikollu. F'din il-parabola ċkejkna, Ġesu ikellem lil qalbna. Fejn hu it-teżor tiegħek? It-teżor għandu konnessjoni diretta mal-qalb, il-post tax-xewqat u l-pjanijiet, il-post tar-rieda u l-attenzjoni tagħna. Dik il-ħaġa li l-aktar norbtu ma' qalbna hi l-akbar teżor tagħna. U inti, x'inhu t-teżor tiegħek? Ma xiex qed torbot qalbek?
Mulej, eħlisni minn kun reba u minn kull attakkament mal-affarijiet materjali. Għamel li nixtieq biss u fuq kollox lilek bħala t-teżor u s-sem waħdini tiegħi. Għażiża Marija, tempju imqaddes ta' Alla, enni nagħmel użu tajjeb mill-ġid materjali li bih ġejt imbierek, ħalli nużah b'ġenerożità għall glorja ta' Alla u għal ġid tal-oħrajn fuq l-istess eżempju ta' ibnek, tiegħek u ta' tant qaddisin. Amen.